Il-biss ġdid tal-pumpiera Maltin aktar komdu u aktar sigur f'ċirkostanzi ta' nirien u għarar u aktar ċar biex jassorbi anqas ħana minn nar. L-investiment ħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri li ddeskriva l-protezzjoni ċivili bħala parti minn kullana importanti fis-sigurtà tal-pajjiż. Ħtieġ nkunu hemmhekk sabiex kontinwament ikunu preparati għal dak kollu li jista' jinqala. Jalla ma jinqala xejn. U allura importanti li nkomplu ninvestu fihom. Il-Ministru Camilleri spjega li din l-uniformi 35% jeħfef mill-uniformijiet ta' bħalissa u ma' TVM News qal li għandha wkoll benefiċċji oħra. Huma mhux biss eħfef, huma wkoll aktar siguri, però huma aktar adattati għall klima tagħna. U allura meta inti tkun qiegħed tinvesti fil-ħaddiem, mhux biss fl-għodda li qed juża manka fid-drittijiet u l-kundizzjonijiet tiegħu, mbagħad il-ħaddiem ħajkun jista' jagħti servizz aħjar lill-poplu tagħna. Ma' TVM News id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Coleiro spjega li dawn l-uniformijiet huma aktar komdi biex l-uffiċjali jaħdmu f'sitwazzjonijiet prekarji ħafna. Il-fire suit press li hija aktar ċara jidher iktar il-ħmiġ fuqha u allura se jiffaċilitana lilna biex nindunaw li l-fire suit hija maħmuġa u tista' biex titnaddaf. U għalhekk ikunu qegħdin inneħħu kontaminazzjonijiet minn fuqna b'mod aħjar. Xi ħaġa żgħira oħra hija li l-fire suit innifisha l-firefighter turih ukoll li jkun qiegħed f'nar eċċessiv li għaliex tibda tintefa' ftit u tibda tafas allura turi li inti qiegħed f'sitwazzjoni li qed tipproteġik inti m'intix qed tħoss is-sħana elevata. Dik Maltija hi l-ewwel protezzjoni ċivili li qed tuża dan il-materjal. Malta ħadd tkun l-ewwel protezzjoni ċivili li ħadd użhom. Testjajnijom u provajnijom il-materjal huwa xi ħaġa state of the art, xi ħaġa ġdida, hija teknoloġija ġdida fil-fire suits. Bħalissa 375 ruħ jaħdmu mal protezzjoni ċivili u madwar 50 persuna għaddejjin bi reklutaġġ.